fil-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Illum nagħmlu t-tifkira ta' San Franġisku ta' Assisi. Noffru l-Qudiesa għal Carmelo Cremona. Ħuti jew narfu ħtijietna biex titħejjew kif jixraq għal dawn il-misteri qaddisa. Int li sirt bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Int li tajt ħajtek għalina fuq is-salib, Kristu ħniena. Int li rġajt ftaħtilna l-bieb tas-sema mulej ħniena. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, bil-grazzja tiegħek San Franġisku ta' Assisi sar jixbaħ lil Kristu fil-faqar u l-umiltà tiegħu. Għatina li fuq il-passi tiegħu nimxu wara ibnek u ninaqdu miegħek b'imħabba ħinja b'ibnek Ġesu Kristu Siedna li huwa Alla u li miegħek għex bisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Galatin. Ħuti, intom smajtu bl-imġiba tiegħi meta kont għadni fir-reliġjon Ludija. Kif kont nippersegwita bisħieħ il-Knisja ta' Alla u nfittex l-inħarbata. U kemm kont il-qudiem fir-reliġjon Ludija fost il-poplu tiegħi aktar minn sħabi kollha ta' Tampari. Imġennen kif kont għat tradizzjonijiet ta' missirijieti. Imma ta' dak li jagħżilni sa min ġu fommi u li sejjaħ li permezz tal-grazzja tiegħu għoġbu jirrevelali lill-Ibnu biex inħabbru fost il-ġnus, minnu fih bla ma qatt infittex li nieħu parir minn għand bniedem tad-demm u l-laħam, bla ma tlajt Ġerusalem għand dawk li kienu apostli qabli, jiena mort fl-Arabija u imbagħad erġajt lura lejn Damasku. Imbagħad 3 snin wara tlajt Ġerusalem inżur lil Kefa u bqajt miegħu 15 il-ġurnata. Mill-apostli l-oħra ma rajt lil ħadd, iżda rajt lil Ġagbu hu il-mulej. F'dan li qed nikdbilkom nixed quddiem Alla, minix nikdeb. Imbagħad mort fl-inħawi ta' Sirja u ta' Ċiliċja. Il-knejjes ta' Kristu fil-Ludija kienu għadhom qatt ma raw wiċċi, kienu semgħu biss in-nies jgħidu li dak li darba kien jippersegwitana issa qiegħed ixandar il-fidi li darba hu rid jeqret. U huma faħru lil Alla minħabba fija. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien mexxini mulej fit-triq ta' dejjem. Mulej, inti tarbilni u tarafni, inti taf meta noqgħod u meta nqum, inti taraf mill-bogħod ħsibijieti, inti taraf il-mixi u l-wafqien tiegħi, triqati kollha inti tafhom sewwa, ngħidu flimkien. Għax inti sawwart il-ġewwieni tiegħi u f'ġuf ommi inti nsiġni. Nrodlok ħajr, għax mod tal-għaġeb inti għamiltni, ngħidu flimkien. Tal-għaġeb huma l-emejjel tiegħek u ruħi inti tafa tajjeb. Ma kienx moħħbi għadmi minnek meta kont qiegħed insir fis-satra u nintiseċ fil-qijan tal-art, ngħidu flimkien. Jekk joġobkom inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Ħinja dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u iħarsuha. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien huma mexjin Ġesu daħal fraħal
u laqetu għandha waħda mara jisimha Marta. Din kellha oħta jisimha Marija li niżlet bil-qiegħda f'riġlejn il-mulej tisimgħu x'kien qiegħed jgħid. Iżda Marta kienet moħħha fuq il-ħafna xogħol tad-dar. Imbagħad resqet u qaltlu: Mulej, m'intix tara kif oħti ħalliet ix-xogħol kollu fuqi biss? Mela jgħidilha taqbad tagħmel xi ħaġa miegħi. Qabeż il-mulej u qalilha: Marta, Marta, inti taħseb wisq u tinkwieta fuq ħafna ħwejjeġ. Imma waħda hi meħtieġa u Marija għażlet l-aħjar sehem li ma jitteħdilix. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek. Il-Vanġelu tal-lum poġġilna qudiemna dawn iż-żewġ aħwa, Marta u Marija, li waħda toqgħod ma' Ġesu tisimgħu u l-oħra taqdih tagħmel ix-xogħol tad-dar. Imma l-iżbal ta' Marta kien illi għalija Ġesu sar pis, sar biċċa xogħol x'tagħmel, sar dmir. Allura kienet imħabbta, kienet mifxula. Għaliex meta jkollok ħafna x'tagħmel, meta kollox isir pis, kollox isir dmir, kollox isir liġi, kollox jibda jaffiġna, idejjaqna, jinnervjana. Imma Marija għażlet is-sem it-tajjeb. Mhux tant għax kienet għax għadet tisma' lil Ġesu, imma tant għaliex poġġiet il-persuna ta' Ġesu l-ewwel. Il-persuna ta' Ġesu l-ewwel. Illi dak li għamlitu bimħabba safja. L-lum qegħdin niċċelebraw li San Franġisk li huwa dan il-qaddis li fil-ħajja tiegħu għaraf jażel is-sem it-tajjeb. San Franġisk li twilet f'familja ta' negozjanti, familja sinjura. San Franġisk li kellu żożija wkoll imtajra, avventuruża, imma f'mument minnhom induna illi dan kollu għad jittaħidlu. Li dan kollu huwa sempliċement frua, vojt. U San Franġisk għażel is-sem it-tajjeb. Għażel l-imħabba ta' Kristu. L-imħabba ta' Kristu. Il-konverżjoni ta' Franġisku seħħet verament fil-qalb tiegħu meta hu induna li huwa midneb li ħaqqu l-infern, imma Ġesu Kristu salvaħ. Imma Ġesu Kristu ta' ħajtu għalih, Ġesu Kristu miet għalih. U dan il-moment tal-konverżjoni u xekk, meta aħna nħossuna mitimbin imma maħbuba minn Ġesu Kristu, mhux għax Ġesu Kristu jħobb id-dnub tagħna, ħalli nagħmluha ċara. Mhux għax Ġesu Kristu jiskuża id-dnub tagħna. Jew jgħid u iwa ma ġara xejn, ma jimpurtax l kulħadd hekk jagħmel. Le. Tant huwa serju id-dnub tagħna. Tant id-dnub tagħna wassal għall-mewt għat-telfin ta' dejjem li Ġesu Kristu swielu il-prezz tad-demm tiegħu. U dan li jaraf San Franġisk. U hawnhekk tibda l-konverżjoni vera, meta il-qalb tal-bniedem tixel bl-imħabba għal Ġesu Kristu. Ejjew nitolbu li San Franġisku xekk biex fost il-ħafna virtujiet sbieħ li jista' jgħallimna, forsi jagħtina wkoll din li aħna ikonna din il-konverżjoni tal-qalb. X'jiġifieri? Jiġifieri li aħna narfu dejjem iżjed, nidħlu dejjem iktar fil-fond fl-imħabba mhux tagħna lejn Kristu, imma ta' Kristu lejna. Ta' Kristu lejna. Għaliex meta inti tinduna kemm Kristu ħabbek, il-qalb tiegħek tintela bil-gratitudni. Ħut jgħu issa nresqu talb tagħna lil Mulej. Jaqaf Mulej mal-Knisja tiegħek għad-disa u għamilha sinjal ta' salvazzjoni għad-dinja kollha nitolbu. Nitolbuk Mulej għal dawk li jħallu kollox biex jgħixu ħajja ta' faqar,
ħalli ikunu sinjal għalina tal-ħwejjeġ tas-sema. Nitolbuk mulej għal-mexxejja tal-ġnus biex ifittxu dejjem il-paċi u l-ftijiem. Nitolbu għal dawk li qegħdin ibatu biex inti tagħtihom li bħal San Franġisk jaqdu it-tbatija tagħhom mas-salib ta' Kristu. Nitolbu għal ħuna Karmelo u għal-mejtin tagħna kollha biex inti mulej tiftħilhom il-bibien tas-sema. Nitolbu mulej missier Qaddis il-qada nittalb li aħna qegħdin impoġġu quddiemek illum u fil-ħniena tiegħek għatina li nitennew bil-ħwejjeġ tajba li nirċievu minn għandek bi Kristu Sidna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek. Frott tal-art xogħol il-bniedem li minnu nsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li tinnoffrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu nsir għalina x-xorb tar-ruħ. Laqgħa mulejhom. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nersqu quddiemek mulej b'dawn l-offerti u nitolbuk li nitħejjew sewwa biex tiċċelebraw il-misteru tas-salib li miegħu San Franġisku ta' Assisi intrabad bil-ħrara kollha ta' qalbu bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inraddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li kkonsakraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltina tas-smawiet jixraq infaħru lilek għall-provvidenza tiegħek tal-aġeb. Għax bija inti terġa' ssejjaħ lill-bniedem fil-qdusija li fija sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa id-doni li bihom iżżejnu fit-tixdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u mal-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Osanna fl-għoli tas-sewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-sewwiet. Qaddis tas-sew int mulej. Int lajn ta' fil-qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu b'dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajk ribati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal-iddixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħajl kalċi reġa' radd il-ħajr tal-iddixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxarred għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U biċċa kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha, u ttaqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-isqof tagħna Antonnu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Umm Alla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom jinfaħruk u jinsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna, issirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi salvnatek, ikun li trid int kif fis-sema ejda fl-ard. Aħfrilna d-dubitna, bħalma aħna naħfru l-minu ħati għalina. Iżda ħlisna d-delit. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Tina fit-tieba u fil-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mitlub u mħarsa minn kull inkwiet. Ħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Tija sliem u l-għaqda li inti trid fiha, li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Il-ġisem fil-kemmu. Ħaruf tal-la. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħen jindawk l huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smujiet. Ta
Nitolbuk mulej biex tqarbina li għamilna, tamilna nixbu li San Franġisk ta' Assisi fl-imħabba u l-ħeġġa apostolika tiegħu. Ħalli nimtlew bil-qawwa ta' mħabtek u nħadmuha għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Uberikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Madonna